Fawzi Far Etwajx, Libjan ta' 38 sena, residenti fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa, inqatel b'daqqitta sikkina f'Birkirkara matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd. Dan seħħ wara argument bejn tliet irġiel f'residenza ta' tnejn minnhom, fejn għal xi raġuni li għadha mhux magħrufa kellhom argument. Kien l-ħabta ta' setgħin u nofs ta' filgħodu meta l-pulizija daħlilha rapport li fit-triq il-bwira f'Birkirkara kien hemm inċident, ma dan kollu meta l-pulizija waslet fuq il-post sabet li dan ma kien inċident xejn iżda kienet ġlieda bejn tliet irġiel, ġlieda li eventwalment inbidlet f'delitt. Sorsi qrib l-investigazzjoni sostnew li meta waslu l-pulizija fuq il-post, allegatament sabu li d-demm kien intmesaħ mill-aggressuri minn fuq ix-xena tar-reat. Iż-żewġ tirġiel l-oħra li huma wkoll Libjani, wieħed ta' 36 sena u ieħor ta' 31 sena, qed jinżammu arrestati mill-pulizija b'rabta ma' dan il-qtil. Wieħed mill-allegat aggressuri qed isofri minn ġrieħi ħfief. Il-vittma tieħed immedjatament l-Isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura meħtieġa, madankollu tilef ħajtu ftit tal-ħewwara. Dwar il-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Consuelo Xerri Herrera li ordnat inkjesta fil-waqt li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali, immexxija mill-Assistent Kummissarju Kevin Farrugia u l-Ispettur James Crick. Flimkien mal-Pulizija mid-Distrett ta' Birkirkara, immexxija mis-Supredendent Anthony Cassar u l-Ispettur Rodrigo Spiteri. Mhux esklus li ż-żewġ tirġiel jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin.